Fil-ħarġ ta' l-gwida ta' din il-ġimgħa issibu supplement speċjali dwar it-teleserjels kollha li ser jibdew jintwerew fuq l-istazzjonijiet lokali minn Ottubru li ġej. Issibu wkoll tarif dwar problemi fil-familja, kif tipprepara t-tieġ, it-tifsir tal-ħolm u ċ-ċans li tirbaħ bosta rigali fosthom voucher ta' 100 euro għal xirja u hamper mimlieken. Gwida, l-aktar magazin ta' kull ġimgħa li jinbih f'Malta.